Din il-medda art f'Ħalfar mifruxa fuq 27,000 metru kwadru qed titnaddaf mill-Indis, il-kumpanija tal-Gvern li tamministra l-artijiet industrijali, biex fiha jiġu rilokat il-kumpanija Adtrans u White Brothers li operaw fil-qasam tat trasport u loġistika. Ħidmet dawn il-kumpaniji se tiċċaqlaq għal hawn minn fejn qegħdin bħalissa biex jagħmlu l-wisal proġett tat-trakka tal-motorsport. Fi żjara fis-sit li qed jitnaddaf il-Ministri Clifton Grima u Silvia Xkembri qalu li l-proċess ta' rilokazzjoni se jiżgura tranzizzjoni bla xkiel għal ħidmet iż-żewġ kumpaniji li n-natura tax-xogħol tagħhom kien jitlob li jibqgħu fl-istess żona. Il-Ministru Clifton Grima qal li x-xogħol fuq trakka tal-motorsport miexi b'ritmu maġġel fosthom b'ħidma m'entitajiet li għandhom art li trid tgħaddi għand Sport Malta biex ikun żviluppat iċ-ċirkwit ta' trakka. Il-Ministru Silvia Xkembri qal li l-Gvern fehem kemm l-importanza tal-proġett tat trakka tal-karozzi kif ukoll operaturi privati. Qal li t-tindif tas-sit se jkun sewa madwar €1,500,000 u se jkunu nħarġu madwar 1,500 trakk ta' terapin. Il-President tal-Federazzjoni Maltija tal-Motorsport, Duncan McAuliffe, laqa dan ix-xogħol bħala pass ieħor fi triq twila biex isir il-proġett. Din hija waħda mill-prova li konna aħna bħala Federation qegħdin nistennew li ssir li tibda titnaddaf din il-famuża arja biex jevakwaw dawk l-aġenti li qegħdin jokkupaw illum il-ġurnata ngħidula l-erja ta' trek, iċ-ċirkwit. Ovvjament hawnhekk hawn mal-1,500,000 ta' remi warajna, ġifieri mhux ċajta. U dak ifisser li l-Gvern qed jissapportja dan il-proġett u aħna qed naħdmu 8 feet flimkien miegħu. L-ewwel fażi ta' trakka tal-motorsport se tara titjib infrastrutturali fuq it-trakk eżistenti ta' drag racing li se jwassal biex din il-faċilità tkun tista' tiġi ċertifikata mill-Federazzjoni Internazzjonali Awtomobilista u bekk tidħol b'mod uffiċjali fil-kalendarju tal-Federazzjoni Internazzjonali.